rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nsellmilkom u nilqakom għal din il-laqgħa sabiħa miegħu dalgħodu. Jew niftħu qalbna għal dan Ġesu li qiegħed magħna ħaj preżenti fostna kif wedna. U din il-quddiesa qedtejna biex verament iltaqgħu miegħu fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija. Jew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Ringrazzjawh talli qed jagħtina ġurnata ġdida fil-ħajja tagħna. Ntolbu ħjejna ħalli ngħixuha fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh jaħfrinna in-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Eżis, bħalma kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt, u hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa l-grazzja ta' Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Għax jekk minħabba fi ħtija ta' bniedem wieħed saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed aktar u aktar dawk li jirċivu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha? Hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lil bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżubbidjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-ubbidjenza ta' wieħed il-ħafna jsiru ġusti. Fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Bekk,
Kif id-dnub saltan permezz tal-mewt, hekk issa l-grazzja saltan permezz tal-ġustizzja għal ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jien għedt hawn jien ġej. Flimkien, hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni. Il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemgħa kbira. Xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej. Dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Isru mela u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tifqu quddiem bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa t-tieġ biex malli jiġi u jħabbet jiftħulu minnu fih. Ħenin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħaġa sabiħa li fil-qudiesa jkollna din il-kelma Alla li tħeġġiġna li tgħinna biex nagħmlu kuraġġ fil-ħajja. Jiena laqtitni meta l-bieraħ waqt nipprepara dan rajt il-qari. Hekk l-ewwel qari laqatni ħafna għaliex qal jekk kien hemm permezz ta' bniedem wieħed li daħlet il-mewt. Kien hemm bniedem ieħor li tagħna l-ħajja. Jekk kien hemm bniedem li ġab id-dnub, kien hemm bniedem ieħor li tagħna l-grazzja. U jiena di laqtitni hekk ara naqra kemm kull wieħed minna huwa importanti. Kemm is-sem li nagħti jien fil-ħajja u għalhekk Alla joħloqni biex nagħmel differenza madwari. Bit-tajjeb li nagħmel u għalhekk sabiħ li jiena nkun f'Ġesu, għalhekk sabiħ li jiena nkun qed ngħix din ir-realtà ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi, ħalli kemm jista' jkun kif jgħid San Pawli mhux iktar jien ngħix, imma dan Ġesu li qiegħed fija. U din tkun il-grazzja li meta jien qed ngħix f'Ġesu qed inħalli l-kelma tiegħu ġifieri tibdilli il-mod kif ngħix, tatini verament anki sprint ġdid fil-ħajja tiegħi. Allura jien mbagħad nista' nagħmel ħafna differenza. Għax jekk hu veru kif qed jgħid l-ewwel qari li l-ħażen jikber għax jagħmlu dak u dak u allura permezz tal-bniedem jidħol anki tbatija, però fl-istess ħin anki permezz tal-bniedem tat-tajjeb li jagħmel, tal-ġid li jagħmel, jinħoloq ħafna ġid u jikber ħafna ġid. Fil-fatt, aħna nistgħu ngħidu ġveru l-istorja tagħna bħala Knisja kemm hija mżewqa b'ħafna ħajjiet li aħna kontinwament kuljum anki niftakru ta' nies insara illum ngħidulhom qaddisin li jgħixu ħajja sabiħa u li kienu ta' xprun biex ikun hemm ħajja isbaħ madwarhom. Kemm għamlu ġid b'ħafna affarijiet, setgħu kienu għax missjonari, setgħu kienu għal nies li jgħinu l-fqar,
setaw kienu nies li għalmu għax kienu kapaċi, jiġifieri kull wieħed minnhom jew mexxew, imma kull wieħed minnhom ħalla ħafna ġid. U kemm grazzja kbira li t-tajjeb jikber u jiżdied permezz ta' ħafna nies, imma ta' individwi, ta' kull wieħed minna. U għalhekk illum jien qiegħed hawn biex nagħmel dan il-ġid u jiena dalgħodu l-mulejta nis-saħħa nibda ġurnata oħra biex nagħmel differenza fil-ħajja tal-oħrajn. Anki speċjalment bil-preżenza tiegħi, bil-persuna tiegħi li nkun kapaċi niftaħ qalbi għal dawk li nintaqa' magħhom fil-ġurnata. U għalhekk kemm importanti dak li mbagħad qal il-Vanġelu fejn Ġesu għalinna li dak li għandi nagħmel ħanamlu. Ma nistax inħalli għal għada l-ewwel għax ma nafx jekk ikolli x-xans għadha nagħmlu. Imma tajjeb li nista' nagħmel illum ma rridx inħalli għal għada, anzi. Għax illum tista' tkun l-aħħar ġurnata tiegħi u anke jekk ma tkunx. Però dak li nista' nagħmel illum għandi nagħmlu u nagħmlu bil-qalb. U għalhekk jiena rrid inqum ippreparat biex inkun nista' naqdi, biex inkun nista' ngħin il-ħaddieħor, biex inkun nista' ngħid kelma ta' ġid, kemm grazzja kbira li jiena verament hekk ikolli f'qalbi li llum qomt biex nagħmel ftit ġid madwari. Ħalli l-preżenza tiegħi frott ta' dan Ġesu li jinsab fija tista' tagħmel id-differenza fil-qlub ta' oħrajn. U għalhekk tinduna mbagħad anki għaġbitni hekk anki Ġesu kif jgħidilna, meta aħna se ngħixu din l-istil ta' ħajja. Ġesu qal jiena impoġġikom fuq mejda u se ngħaddi u nservikom u naqdikom. U din mhux xi illużjoni, mhux xi ħaġa ta' fantażija, mhux xi ħolma, hija r-realtà ta' Ġesu magħna. Meta aħna verament inkunu qed ngħixu f'Ġesu fil-ħajja tiegħna, imbagħad tinduna dan Ġesu jkun qed jgħinek fl-affarijiet li jkollok bżonn fil-ħajja tiegħek. Ikun qed jagħtik il-forza anki jekk pereżempju jiġi l-maltemp, anki jekk jiġi l-batija, jekk jiġi l-kuntrarju. Imma f'Ġesu kapaċi jkollok il-forza biex tgħix dik l-esperjenza. U tara kif Ġesu verament ikun miegħek u qiegħed miegħek biex jgħinek kif qalu stess, kif wedna u stess, jiena magħkom dejjem sal-aħħar. U din hija l-grazzja jekk anki ta' dalgħodu, ta' din il-qudiesa, ta' din l-esperjenza, anki ta' Ġesu li qed ingawdu flimkien, ejjew verament nemmnu li meta ħalaqna Alla tana l-potenzjal biex nagħmlu xi ħaġa sabiħa fil-ħajja tagħna. Aħna minn aħna. Aħna minn aħna. Maħniex kwistjoni ta' għax dajfin u jien ma niswa xejn le, anzi, jekk jiena bniedem għandi qalb li kapaċi tħobb u allura kapaċi nagħmel xi ħaġa sabiħa. Imbagħad kemm hu sabiħ li dak li għandi nagħmel illum nagħmlu għal ġid tal-oħrajn. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jieqaf magħna u mal-proxmu kollu tagħna. Hekk nitolbu kif qed indunaw anki l-Papa, inkwetat ħafna fuq is-sitwazzjoni fid-dinja ta' gwerer, speċjalment issa wkoll barra l-Ukrajina, anki l-Palestina, nitolbu ħalli l-mexxija tal-ġnus ikollhom rieda tajba li jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi għal ġid tal-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk li bħalissa marru fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Nitolbok li tieħu ħsiebhom, tħarishom u tagħtihom l-għajnuna u l-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk Mulej għal kull wieħed waħda minna ħalli verament bil-ħajja tagħna nagħmlu differenza madwarna fis-soċjetà tagħna. Ħalli t-tajjeb tagħna jkun jista' jinxtered ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk Mulej għal-mejtin tagħna. Għatihom Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbuk Mulej li tagħtina r-rigal tal-Madonna, l-Om tagħna Marija. Ħalli tkun li tgħinna bħala ngħixu fil-grazzja tiegħek. Ew nitolbu lill-Madonna din it-talba sabiħa. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-Mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' din il-qudiesa li għadna qed niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien ngħidulek grazzi. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti għoġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna għas-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dali għanna fostna huwa Ġesu li bent Alla li b'imħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għatel inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqaddsa Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Mi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Iju flimkien ngħidu t-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tibu u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom slim, nagħtikom slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijiti kollha minn kull ħażen. Somni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li bis-sem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba, hekk neqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-għerf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-inaqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-rikkiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ħlesina u qafmana glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti jomna rik ismat talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietina falma naħfru l-minuħati għalina. Wala daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, uri li inti jomna, għalik isma tal-plana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalek. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna ħlista minn-nar tal-infen, kull ġenera l-wih kolla, specialment daw, l-aktar jaħtom bżon il-ħnina tijek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuħ ma' kolonna u sawtuħ. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-semej fl-art. Kobsna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-inferno, kull ġenera l-wih kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semej fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urin inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħlisna minn-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-batija, meta sidna Ġesu ġie mowbi bl-ewda tas-salib. Is-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħlisna minn-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-batija, meta sidna Ġesu ġie msallab fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Is-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-murimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tammatana. Slim għalik li kinajdu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikku nofu f'dan il-wit ta' dmo. Ija mela f'katatana dawwalina u karanitijek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Is-siena li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulimijek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għathihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Om Alla. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aċeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqad. Itlob għalina. Xebba li tissokku l-qima. Itlob għalina. Xebba li tiskolħu fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollu seta. Itlob għalina. Xebba kollu ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika.
Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob għalina. Torri tal-Avorju, Itlob għalina. Dar tad-Deb, Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida, Itlob għalina. Bib tas-sema, Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. Saħħa tal-Morda, Itlob għalina. Ken tal-Mitimbin, Itlob għalina. Faraġ tal-Mniktin, Itlob għalina. Faraġ tal-Migranti, Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anċli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnistamna l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek moli Alla nitolbu li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirit il-ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-Kbiro Malla Marija Santissima. Imbierka l-Imqazza Immakulata Konċessjoni tagħha. Imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Om. Imbierek San Ġusepp Arus tas-sismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.